L-aqwa idejat jitfasslu meta l-politiċi jisimgħu lin-nies. Għal dan il-Ministru għall-Intern Glenn Bedingfield permezz ta' kitba opinjoni fuq il-Gazzetta Kulħadd filwaqt li ħabbar li l-ewwel laqgħa se tiġi organizzata f'Taslima nhar it-tnejn 27 ta' Lulju. F'din il-kitba l-Ministru qal li l-infurzar waħdu mhux biżżejjed u għalhekk il-kuntatt dirett man-nies u vitali fis-sigurtà nazzjonali li toffri serħan il-moħħ meħtieġ. Fis-sfond ta' dan Bedingfield qal illi meta twettaq dak li jridu n-nies jibdew jidhru r-riżultati kif evidenti bl-introduzzjoni tal-multi fuq il-post għal ċertu ksur tal-liġijiet tal-persuni li ma jgħixux Malta. Il-Ministru tenna wkoll l-importanza ta' aktar kollaborazzjoni bejn l-entitajiet. Dwar dan il-Ministru ġab eżempju b'dak li seħħ fis-swieq ftit tal-jemilu fejn permezz tal-ħidma tal-Pulizija tal-Komunità u l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu u awtoritajiet oħrajn kompetenti, il-petrols matul il-lejl żdiedu tant li naqsu għax-xejn ir-rapporti. Dwar din il-miżura tal-on-the-spot fines il-Ministru qal li dan mhux mod kif ikun skoraġġat it-turiżmu lejn pajjiżna, iżda mod kif Malta tinżamm sigura. Elenka l-fatt li dan kollu jeħtieġ investiment kontinwu fl-infurzar, fil-korp tal-Pulizija u l-iskwadra tal-Pulizija tal-Komunità u l-entitajiet bħall-eża, dan flimkien mal-ħtieġa ta' qafas legali li jkun kapaċi jwieġeb għar-realtajiet tal-lum. F'dan il-kuntest qal il-Ministru wasal iż-żmien li jiġu reveduti multi illi ilhom snin twal ma jiġu aġġornati. Malta għandha tibqa' pajjiż miftuħ, ospitabbli u modern, iżda daqstant ieħor trid tkun pajjiż fejn il-liġi tapplika għal kulħadd mingħajr eċċezzjonijiet u mingħajr skużi, temm jgħid il-Ministru għall-Intern.